ħamis ix-xirka filgħodu, għodwa li fiha il-parroċċi jidħlu fl-istennija u l-katedrali jilqgħu fi ħdanhom qassisin minn kull imkien flimkien ma' resqifijiet. Baħar abjad, ġisem wieħed, ħafna stejjer iva waħda li llum tiġġedded, iva fotja għalina u għalhekk f'dal-jum niftakru fihom f'talbna. Fija jitbirku żjud tal-morda, tal-katekumeni u tal-griżma. Dan tal-aħħar jonfoħ fuq l-isqof. Nifsi jfakkarna fil-ħalli li jonfoħ il-ħajja fil-bniedem u fi Kristu li nefaħ fuq id-dixxibri mal-kliem ħudu l-Ispirtu Santu. Bekk iż-żejt dan il-frott tal-art u xogħol il-bniedem isir għalina sinjal tal-Ispirtu li għadu jonfoħ il-ħajja fostna. Iż-żejt tal-griżma jintuża fil-mamudija, fil-griżma tal-isqof, f'ordni sakri u fil-konsagrazzjoni tal-Knisja. Mixja, fejqan, missjoni. Sejħat bħażjut ma jibqgħux riservati fil-katedral. Jixterdu, hekk taħdem il-grazzja. Timbet fil-qalba tal-Knisja u tixteret fost il-poplu. Dan hu ħamis ix-xirka, Knisja li tinġabar biex terġa' tingħata.